Din ir-riforma fl-inkjesti maġisterjali se tkun qed televa l-figura tal-imħallef u tara drittijiet ġodda għall-vittmi. Stqar dan il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela kif il-ħadd filgħodu ġie intervistat minn 3 ġurnalisti indipendenti u kien ukoll mistoqsi dwar dak li qed jiġi propost. Dr. Abela sostna li dan il-pajjiż qiegħed f'ċirkustanzi ta' abuż tal-għodda tal-ġustizzja biex fost l-oħrajn issir inġustizzja ma' persuni li jservu lill-Istat. Sostna li din ir-riforma mhix se tnaqqas l-aċċess għall-ġustizzja imma ħad tkun xpruna tagħmel ħsieb li ħadd ma jabuża minnha bi proċess ġdid li jeleva l-imħallef u bid-drittijiet ġodda għall-vittma. Għedin nelevaw is-serjetà tal-proċess, imma fl-istess waqt ukoll nirresponsabilizzaw l-użu ta' din l-għodda billi f'dan il-proċess ġdid u se tkun riforma holistika mhux biss tal-inkjesti tal-privat. Nintroduċu wkoll il-figura tal-mħallef, l-imħallef li jippreżjedi l-qorti kriminali. Se ndaħlu drittijiet ġodda pereżempju bħal dawk tal-vittma, jett statutorju tal-vittmi li jkunu jafu x'qiegħed jiġri. U fl-imma parti waslet l-inkjesta maġisterjali. Kellimni xi ħadd il-ġimgħa qalt li kelma waħda. Qalt li taf kemm ili taħt inkjesta maġisterjali 6 snin. Qalt li fuq xiex ma nafx. Il-Prim Ministru sostna li din ir-riforma se tkun qed tilħaq ukoll in-negozji għax mhuwiex aċċettabbli li tagħżel selettivament negozji u persuni u texħithom f'inkjesta maġisterjali mingħajr ebda provi. Hawn nirrimarka li l-Korp tal-Pulizija qed jagħmel xogħol straordinarju mhuwiex aċċettabbli li għal skopijiet partiġani persuni jippruvaw jiskrutinizzaw din il-ħidma li qed tħalli riżultati eċċezzjonali. Illi l-inkjesti li jsiru mill-maġistrati tajbin u tal-Korp tal-Pulizija u tal-Avukat Ġenerali ħsiena assolutament mhux il-każ. Jien ngħid li jrid ikun hemm kollaborazzjoni bejn l-għodod tal-Istat biex l-investigazzjoni dejjem twassal għar-riċerka tal-verità li żgur ma nistax naċċetta bħala ċittadin komuni ta' wara kollox huwa li jkollna abbuż mill-ġustizzja u rajnih wisq jiġri dan l-abbuż mhux fl-inkjesti tal-miliet biss. Tal-inkjesti tal-miliet huma oxxenità kollha kemm huma. U r-riforma tal-inkjesti maġisterjali li se nkunu qegħdin nagħmlu se tkun ukoll tot għal dawk l-inkjesti maġisterjali illi dwarhom għadu ma ġiex ordnat il-ftuħ tal-aċċess. Mistoqsi dwar il-ħelsien provviżorju ta' Jorgen Fenek, il-Prim Ministru sostna li l-Gvern assolutament m'għandu l-ebda jett fuq il-qorti kriminali, però spjega li f'dan il-każ l-Avukat Ġenerali kemm il-darba oġġezzjonat. Hawnhekk tenna li biex il-qorti kienet sodisfatta li tagħti l-ħelsien mill-arrest kellha tagħti kundizzjonijiet straordinarji li għandhom valur ta' aktar minn 50 miljun euro. Dr. Abela fakkar f'ħemel ta' miżuri li dan il-Gvern għamel fil-qasam tal-ġudikatura fosthom li f'dawn l-aħħar snin taħt amministrazzjoni laburista l-att tal-avukati fl-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali telgħu għal 95 minn 25. Dan fil-waqt li l-ammont ta' ġudikanti fl-aħħar 5 snin żdied b'34%, kif ukoll żdiedu ir-riżorsi tal-prosekuzzjoni u l-proċess ta' diġitalizzazzjoni. Dwar it-tniġġis tal-istorbju li jiġi ġenerat b'mod partikolari mill-industrija tal-kostruzzjoni, il-Prim Ministru elenka numru kbir ta' riformi li seħħew. Daħħalna l-liċenzjar tal-kuntratturi, daħħalna l-liċenzjar tal-bennejja, daħħalna wkoll l-obbligi li jitħattu dwar l-assikurazzjoni. Bdilna billi daħħalna liġi sħiħa ġdida tal-OHSA. Iġifieri l-liġi li tirregola s-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol li titħattet ukoll dwar noise pollution. Daħħalna l-helpline fejn hija waħda 24 siegħa kuljum, 7 ijiem fil-ġimgħa fejn kull persuna li tħoss illi qed tiġi aggravata b'xi żvilupp li qed isir ħdejha. Hemmhekk tista' ċempel lill-BCA u l-BCA minnu fih tibgħat l-uffiċjali tal-infurzar tagħha biex jispezzjonaw.